Mela, fil-video ta' qabel konna qed naraw naqra fuq daw il-bozzots tat-tip LED. Rajna kif kien hemm problema li aħna assoċjajnija ma' sħana żejda fil-fanal jew fil-linfa. U xtaqna naraw li hemm komponent minn din is-circuit board li kif rajna qabel hija magħmula minn żewġ partijiet għandna circuit board ta' fuq u għandna circuit board oħra li hawn l-LEDs fuqha. Meta ttestjajna rajna li l-unika komponent li kien hemm ħażin kien dak l-LED li fil-video ta' qabel kellu marka sewda fuqha. Allura li pruvajna badna u bdinna l-LED ma' tip ieħor ġas biex ikollna continuity fis-circuit, ovvjament mhuwiex l-istess LED bħal l-oħrajn. Però xtaqna naraw kienx dak biss l-unika komponent li telaq. Ma biddilna xejn, ma missejna xejn, kull ma għandna għandna l-connections line u neutral u li ħana għamlu issa ħanatu supply. Kif wieħed jista' jara l-LED xielet, ovvjament l-LED li qabbad naħna qed tixhel inqas għax għandha power rating anka u anka l-kulur huwa differenti, però l-bozza qed taħdem perfettament. Issa ovvjament dan kien eżerċizzju ġust biex wieħed jifhem x'qed imur ħażin f'dan il-bozzots. Sfortunatament mhuwiex feasible li wieħed qabbad il xi ħadd jirranġa l-bozza l-ewwel nett it-tip ta' daw l-enclosures. Ovvjament titkissira l-bozza biex tiftaħha, però wieħed tajjeb li jaħseb li dat-tip ta' lighting għandek is-circuit board u għandek l-LEDs kollha l-oħrajn li għadhom tajbin, ovvjament daw kieku ħajintremew. Jiġifieri bħala eżerċizzju li xtaqna nuru hija li fil-waqt li nitkellmu fuq ħafna affarijiet fuq enerġija rinnovabbli, pereżempju bħalissa nfoga ħafna solar panels u solar water heaters. Però hemm xi ħaġa li forsi ma tinnatuhiex attenzjoni biżejjed u hija dik tal-electronic waste tal-waste. Kemm fil-verità qed narmu affarijiet u affarijiet li sfortunatament qed jiġu ddisinjati li tant huma ċip li wieħed mhux worth it isewihom, però il-materjal kollu ġifi għandek il-capacitors, l-inductor u għandek l-LEDs daw kollha ħajintremew. Hemm drive kbir biex ħafna mill-iwes jiġi rriċiklat u aħna fl-opinjoni tagħna bħala KSC Engineering nippromovu ħafna dawn l-idejat. Li waste dejjem qed jiżdied, allura wieħed importanti di anka qed ħajjar level jiġi diskuss bis-serjetà. Nisperaw li joġobkom dan il-video. Jekk tridu seguni iktar tistgħu tagħmluna like fuq il-Facebook page KSC Engineering Malta u kif ukoll tagħmlu subscribe fuq il-YouTube channel. Grazzi u l-ġurnata tajba.